Id-dinjità tal-platform workers hija essenzjali u għalhekk għandu jitneħħa l-istatus fals ta' self-employed u jkunu meqjusa bħala impjegati b'kuntratt regolat. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-bini tal-Parlament u li ġiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Ivan Castillo, Graziella Attard Previ u Derin Karabot. Ivan Castillo tkellem dwar l-importanza li dawn il-ħaddiema jkunu meqjusa bħala impjegati b'kuntratt. Barra minn hekk huwa saħaq li l-aġenti li jġibu dawn l-impjegati għandhom ikunu liċenzjati sabiex ikun assigurat li qed jaħdmu skont il-liġi. Il-ħaddiema li jaħdmu taħt dan il-pjattaforma isiru employees u ma jibqgħux self-employed fals. Dan huwa essenzjali sabiex niżguraw li dawn ikunu konformi mal-liġi, jiġifieri ikollhom kontratti ta' xogħol, illi ikunu intitolati għal bonus, illi ikun hemm pagi li mhumiex taħt il-minimum wage, però wkoll nissiguraw is-saħħa u sigurtà ta' dawn il-ħaddiema. Min-naħa tagħha Graziella Attard Previ semmit il-bżonn li jkun hemm penali għal dawk l-aġenziji li ma jimxux skont il-liġi. Aħna intennu li kendu huwa importanti ħafna li jidħlu wkoll il-penali lil dawk l-aġenziji tar-reklutaġġ. Iva l-aġenziji tar-reklutaġġ għandhom kemm jista' jkun jridu jżommu mhux kemm jista' jkun, anzi jridu jżommu mal-liġi u jekk dawn ma jżommux mal-liġi, allura se jkollhom penali u dawn il-penali se jiddaħlu b'tali mod għax aħna lan tagħna u fl-aħħar mill-aħħar illi tiġi s-salvagwardjata il-dritt tal-ħaddiem, però fuq kollox il ma jiġix abbużat propju minn min iħaddmu. Id-deputat Derin Karabot fakkar li l-gvern iddeċida li hu azzjoni fuq din l-ixju wara li ra li l-Partit Nazzjonalista verament qiegħed jaħdem u jikkonsulta mal-pubbliku rigward is-sitwazzjoni tal-platform workers. Żewġ proposti fil-qosor illi nidejna bħala Partit Nazzjonalista huwa illi 0-hour contracts, u ċoħe kontratti li ma jkollhomx la minimu laqqas massimu ta' sigħat, dawn ikunu illegali, jispiċċaw. U t-tieni proposta hi mill-lat legali jkollok definizzjoni ta' xi tfisser platform worker. Illum platform worker qed tintuża ħafna miftuħa u għalhekk tajjeb li fil-liġi tagħna jkollna spjegat min huma dawk il-ħaddiema jew li huma esklużi tax-xieqgħu taħt id-definizzjoni ta' platform worker. Il-konsultazzjoni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista dwar it-titjib fil-kundizzjonijiet tal-platform workers għadha għaddejja, dan sabiex ikun assigurat li dawn il-ħaddiema ikollhom is-sigurtà li tixirqilhom fl-impjieg tagħhom. Din it-tema kienet diskussa wkoll fl-laqgħa ta' konsultazzjoni li l-Partit Nazzjonalista kellu mal-Kamra tal-Kummerċ.